Selmilkom. Nilqakom għal dan il-podcast Evangeliku. Jien Ian Grek kif ukoll mistedna tagħna Joe Mizzi u Joseph Farrugia se niddiskutu tema x'inhi l-identità tiegħek. Tema li llum l-identità tal-bniedem fi kliem ieħor u li se niddiskutu forsi l-dak li jkun jitfa' dik id-domanda min jien. Żewġ kelmiet kull huma imma fihom ħafna x'taħseb. Joe, x'taħseb inti? Min jien? Min jien tiegħek, min aħna. Tidher mistoqsija sempliċi, imma fil-verità u tista' tirrispondiha b'mod superfiċjali ħafna. Jiena Joe Mizzi, miżewweġ, għandi tfal, noqgħod hemm ġej minn hemm, nagħmel hekk u ma nagħmilx hekk, jiġifieri tista' tagħmilha fuq hekk, fuq il-peripheries biss, imma fil-kor, fil-ġewwa jien. Min tassew jien. U risposta mbagħad tagħtiha skont in-nuċċali li tkun liebes. Mela, ejja nħidu eżempju, ejja ngħid li nwieġeb il-mistoqsija mill-aspett ta' bniedem sekulari li huwa effettivament ateista, li l-univers ġie waħdu, li l-ħajja ġiet spontanjament, li l-bniedem evolva mingħajr direzzjoni mingħajr xi ħadd ma ddiżinjah bi proċess materjalista, bla ħsieb, bla raġuni. Min hu l-bniedem f'dak il-każ? Huwa aċċident hu. Kombinazzjoni l-kimiċi ħabtu u ġew aċċident li issa hija tkonxju tiegħu innifsu u jaħseb li hu xi ħaġa, jaf ukoll illi għada pitada se jerġa' jispiċċa fit-trapp u ġismu jerġa' jiġi riċiklat. Min hu l-bniedem? Diffiċli ta' biex bniedem jgħix b'dik il-filosofija li jiena ġejt mix-xejn hija taw kombinazzjoni u sejjer fix-xejn. Tħossok esek sens ta' unitelet u ta' ma tintix utli. Kważi fil-fatt Meta tistaqsi n-nies dil-mistoqsija kultant nistaqsulhom min int. It-tweġibiet maċċennana ġewwa li jgħidulek pereżempju jiena t-tifel ta' Carmen u ta' Joey, jew jiena r-raġel ta' dik u jiena missier dik, jew jiena għandi dan negozju, manager, eċetera. Il-problema x'inhi? Jekk dawn l-affarijiet jispiċċawlek jew jittieħdulek ma tibqax int. Tispiċċa int jekk inti huwa il-familja tiegħek, jekk l-identità tiegħek ħanajtek hija x-xogħol tiegħek jew il-ħiliet tiegħek. Għax x'in daw jispiċċaw tispiċċa int. Jiġifieri hemmhekk it-tweġibiet ħafna drabi mhumiex tweġibiet korretti ta' min aħna, mhumiex biżżejjed, mhux dak li aħna vera huma parti minn aħna, però mhumiex il-qalba ta' minn aħna. Sewwa, allura mill-perspettiva Kristjana, x'l-identità tal-bniedem? Min hu l-bniedem messaġġ? Ħanejdulek allura. Naturalment meta nilbes nuċċali Kristjan, ġifieri qed nara mill-perspettiva ta' bniedem li nemmen li jeżisti Alla, allura r-risposta tkun ħafna isbaħ u ħafna aktar korretta wkoll. Mela, l-Iskrittura tgħallimna li aħna maħluqin minn Alla, mhux b'aċċident, imma kien hemm xi ħadd qabilna li ħaseb fina u tagħna l-eżistenza tagħna. U mhux biss. Għaliex Alla ħalaq ħafna affarijiet, imma lill-bniedem il-Bibja tgħid li ħalqu speċjali differenti minn kull ħolqien ieħor tiegħu, għaliex fuq il-bniedem Alla jgħid li jien noħolqu fuq is-sura tiegħi, fi xbija ta' Alla. Il-bniedem huwa xbija ta' Alla u dan huwa kunċett mill-isbaħ. X'inhi xbija? Aħna Malta għandna ħafna monumenti u ħafna statwi u ħafna bustijiet. Ftit ilu mort ma' tfal il-Mal, il-Furjana, u hemmhekk hemm ħafna monumenti, hemm ħafna statwi ta' politiċi u filantropi tal-passat u għadna noqogħdu hemmhekk naraw min kienu x'għamlu. L-istatwa qiegħda hemmhekk waħda tixbaħ lil dak li qed tirrappreżenta. Sewwa. Waħda. U wkoll qiegħda hemmhekk għal ġieħ tiegħu biex tagħtih unur lil dan il-personaġġ importanti storiku Malti. Mela jiena bħala bniedem maħluq fi xbija ta' Alla, l-ewwel nett għandi skop. Jiena maħluq biex nagħti glorja lil Alla, biex insebbaħ lil Alla bil-ħajja tiegħi. Imma wkoll nixbħu, f'ċertu sens nixbaħ lil Alla, ibda biex fil-personalità tiegħi. Jiena konxju tiegħi nnifsi, kapaċi naħseb bħalma Alla jaħseb, kapaċi nirraġuna, għandi rieda li bija nieħu deċiżjonijiet,
għandi emozzjonijiet, l-imħabba, il-ferħ, dawn huma kollha xebħ mal-personalità ta' Alla. Imma mhux biss, Alla huwa wkoll morali. U li minna wkoll kapaċi niddistingu nażlu bejn it-tajjeb u l-ħażin, is-sabiħ, l-ikraħ, il-veru u l-fals. U l-aħħar aspett li nsemmi hi l-element soċjali tagħna. Alla jikkomunika, Alla jitkellem, Alla jifhem, Alla jidħol f'xirka. U hekk ukoll aħna bħala bnedmin kapaċi nitlu f'xirka bejnietna, nikkomunikaw flimkien u din sabiħa li Alla tara kapaċità li nikkomunikaw miegħu, li jkollna xirka mal-ħalliq tagħna stess. Li aħna ġbija Alla u ġifieri wkoll ma dan nistgħu ngħidu li aħna nirriflettu lil Alla, ħanajtek suppost meta n-nies ħarsu lejna jaraw ħanajtek karatteristiċi tal-Alla fina. U aħna kultant noħorġu fil-kampanja u naraw in-natura. In-natura twassanna li nagħmlu riflessjoni dwar Alla. Aktar minn hekk ikun ħarsu lejn xulxin b'din l-awareness, b'din il-konsapevolezza li jisma' qudiemi għandi persuna illi għaxbija Alla, suppost għandna twassanna li qed nirriflettu u nuru lil Alla bħalma dak il-bust dik l-istat għandha tfakrek u twasslek il-ħsieb tiegħek mill-ewwel għal dak il-persuna. Ekku kważi toqgħod tara l-ewwel spjegazzjoni li tajt inti ġew meta tajt bniedem ġi kombinazzjoni ta' kimiki u għadda. Isek ġejt eżistejt u spiċċajt, mentri t-tieni waħda meta bdejt tispjega skont il-kelma tal-għax tal-limna kemm li bniedem għandu valur u għandu verament xi ħares. Hemm id-dinjetà tal-bniedem. Id-dinjetà eżatt il-kor tagħha. Nistgħu ngħidu li aħna nixbħu l-Alla fid-dera fiżika tagħna? Le. Hija tajba? Le għand. Ijien, għas-sempliċi raġuni li Alla huwa spiritu, Alla m'għandux ġisem u għadam bħalma għandna aħna. Jifri, mhux f'dak is-sens nixbħuh lil Alla ma f'sens spiritwali u morali. Però rrid ngħid illi aħna nirriflettu l-glorja tal-Alla bir-ruħ tagħna ma wkoll bil-ġisem tagħna. Għaliex jekk dawn l-idejn materjali nagħti tazza ilma materjali lilek li inti bilaċ u inti tixroba, jiena qed nuri xi ħaġa mill-ħniena u mitjieba tal-Alla lilek. Ġifieri f'dak is-sens aħna bil-ġisem ukoll nuru bl-azzjonijiet tal-ġisem tagħna kapaċi nuru lill-Alla. Nixbħu l-sidna fl-istess ħin ukoll. Allora darba skont l-iskrittura. Aħna maħluqin fi xbija tal-Alla? Ija, ekku imma il-paradoss jiġi jien. Illi għalkemm il-bnedmin huma maħluqin fi xbija tal-Alla, madwarna naraw affarijiet illi mhumiex denji ta' din ix-xbija. Naraw ġlied, naraw inkwiet, naraw tbatija, naraw mewt. Kieku verament qegħdin nirriflettu lill-Alla li huwa mħabba, allura suppost bejnietna taċċella il-ħniena, tjieba, ġenerożità li mhux id-dinja reali li nafu. Ġifieri li rridu ngħidu dan, il-kunċett li aħna maħluqin fil-xbija tal-Alla huwa korrett imma mhux suffiċjenti biex jispjega r-realtà li naraw madwarna. Il-ħażen għandu bżonn spjegazzjoni oħra. U l-ispjegazzjoni nsibuha fl-istess ktieb fil-Ġenesi fejn Alla li ħalaq il-bniedem fi xbija tiegħu, il-bniedem kien mżejjem bil-libertà u għażel li minflok joqgħod taħt Alla li kien il-ħalliq tiegħu s-sit tiegħu, irribella kontrih, minflok emmen lilu, emmen gidba, minflok emmen fil-ġenerożità tal-Alla għalleta. Jiena ħanagħmel dak li rrid jien u ħammur kontra rida tal-Alla. Dik jiena għażla li jagħmel dik li l-Bibja sejjaħlu dnub. U d-dnub ġab il-katastrofi illi naraw madwarna. Id-dinja qalba dbatija u ġieħ mewt. Kollha huma r-riżultat li l-bniedem abbuża mill-libertà li ta' Alla biex jagħmel fattieħ. U dan xi wassal, ġifieri wassal li dik ix-xbija tal-Alla ġiet ħanajtek imħassra, ittikjata u mawġa bħalma għandek dak il-bust, għadu bust imma jekk dan sar violenza fuq u ntefalu l-ħmieġ, ntefalu għadu hemm, però tħassar u allura aħna daqskemm suppost qed nirriflettu xbija tal-Alla bl-affarijiet pożittivi meta qed nagħmlu u nħallu dnub jirrenja fl-ħajja tagħna wkoll qed nirriflettu ħanajtek xbija ħasra żbaljata ta' dak Alla li aħna maħluqin.
Allora madwarna, peress li naraw ejra mibeda, ma nafx ġliet inġustizzi, dbatijiet ta' kull xorta. Kif tispjega dan il-paradoss? Kif qegħdin ngħidu din hija r-riżultat mhix ir-riflessjoni ta' xbija tal-Alla fina, imma riżultat tar-ribelljoni tagħna kontra Alla aħna dnibna. Eżatt, ġifieri, okej. Allora bil-waqa, meta nsemmu l-kelma waqa fid-dnub, tħassret l-immaġni tal-Alla fina? Kif kont għadek kemm qed tgħid inġi Joseph, iva u le. Le fis-sens li aħna għadna bnedmin. Aħna għad inġorru fina ġbija tal-Alla. Imma dik iġbija ġiet imċabsa. Għal meta għandek kapolavur u xi ħadd tefa' żeba' fuqu. L-istamp hemm għada, imma ħafna minna laqqas biss tidher. U kif tara tajt x'pasta żgħata. Ekku. Ġifieri l-iskrittura tibqa' tirreferi għal bniedem bħala maħluq fi ġbija tal-Alla anke wara l-waqa'. Fil-ktieb tal-Ġenesi aktar il-qudiem u ġakbu wkoll fl-ittra tiegħu referi għal bniedem maħluq fi ġbija tal-Alla. Avolja mid-dneb. Imma hija id-dnub ċappas dik l-immaġini. M'għandniex kompletament. Darba ikolli ngħid lilek Joe smajtek ġib eżempju. Jista' jkun inti jista' ma jkunx inti, però niftakar darba Joe jew xi ħadd qabad €100. Affiġa. Inti kont Joe. Imma kienet €50. Oh iva, €50. Jiena ma tantx ikolli il-ħodor. All right, €50. Affiġa u ġaba u tefaħħa taħt saqajek, bad qabada. Għalina di għada €50, kulħadd għaliwa. Ma dix kif kienet sabiħ ma. Il-valur taħħa. Il-valur taħħa għada €50, pero imtert għam ċabsa, ġifiri l-istess il-bniedem. Id-dnub għafġu ħasru, pero kif għadna, għadu ġbija tal-Alla, kull bniedem. Kull bniedem, inċient kulur taġlima ġilda kulur għandek, inċient għadek ġbija tal-Alla. Imħassar kemm inti imħassar. ċfri allura bil-waqqa fid-dnub, najdu li tħasset l-immaġni tal-Alla fina leġviri, għatem xaffarijiet. Sawa, se nibqgħu rovinat jaldem allura ħna, wara dan kollu. Nwieġbek jien fuq żewġ binarji. L-ewwel nett jekk naħsbu li bil-ħila tagħna kapaċi nirrestawraw lilna nfusna u nsolvu l-problemi kollha tagħna u nġibu l-utopja f'din id-dinja u l-bniedem. Il-bniedem li ma jafx lil Alla hekk jipprova jagħmel illi bil-politika, affarijiet soċjali, bl-edukazzjoni minn għalina se nirranġaw il-bniedem fil-qalba tiegħu. Ir-risposta hija le, l-bniedem ma jistax jirranġa lilu nnifsu u jekk hemm xhieda ta' dan hija l-istorja. L-istorja tal-bniedem. Tifet jħobb ħafna l-istorja u bla marrit niddakkar minnu u bħalissa qed naqra ħafna storja. L-istorja hija repetizzjoni tal-istess ħwejjeġ. Bniedem ma jitgħallem qatt il-gwerer, il-ġliet tal-passat, l-ejra, l-ambizzjonijiet, il-qtil. Illum qegħdin nagħmlu eżattament kif kienu jagħmlu 100 sena, 1000 sena, 2000 sena ilu. Ġifieri bniedem waħdu ma jistax jirranġa lilu nnifsu. Imma u din hija l-aħbar sabiħa li aħna bħala nsara noxew fiha, nifirħu fiha, illi Alla nnifsu ma ħallinix waħedna seta ta' kieku ried. Ovvjament. Bħal meta waqgħu id-demonji, Alla ma tomx ċans ieħor ta' restawrazzjoni, imma għal bniedem Alla indaħal biex jirrestawra fina dik l-immaġini sabiħa li biha ħalaqna fil-bidu. U għamel hekk billi hu stess li bent Alla li hu divin li huwa daqs il-missier ġie fid-dinja u sar wieħed bħalna. Ħafu u xbija tagħna l-bnedmin. Alla isir bniedem. Għex ħajja perfetta li aħna qatt m'għexna. Miet fuq salib mewta la ma kienx ħaqqu, imma kien ħaqna aħna għal-kastig tagħna u għamel dak li l-ebda bniedem ma jista' jagħmel, jirbaħ fuq il-mewt. 3 jiem wara Ġesu qam il-mewt. Mela Ġesu huwa l-unika tama li għandu l-bniedem. Ara llum bil-idea li kull reliġjoni hija tajba. Le, wieħed biss kien hemm kapaċi li jirbaħ fuq il-mewt, il-Mulej Ġesu Kristu u biss it-triq illi l-ewwel nett jaħfrilna dnubietna, imma mhux biss
Ġesu ġie biex jirrestawra iġbija kif naqraw fl-Efesin u fil-Kolossin illi jirrestawra li jġeddet l-immaġini tagħna skont il-ħalliq li għamilna. Li toġobni li tqanqanni għadin. Illi meta restawratur għandu pittura li hija tinaddaf fija biex iġiba l-glorja oriġinali tagħha, ir-restawratur innifsu jiċċappas bil-ħmieġ li fija. U Ġesu Kristu jiċċappas bid-dnub tagħna biex lilna jġibna fil-glorja ta' innoċenza, ta' ġustizzja, ta' tjieba illi konna tlifna bid-dnub tagħna. Kristu ħa fuq id-dnub tagħna. Il-ħmiġ tagħna ħadu fuqu biex aħna nkunu nistgħu niġu glorjużi indaf kif konna fil-bidu. Lezzjoni ta' mħabba din biex tara tal-ħaġeb li sofran li effettivament se tawarrabna. Ħadan il-pass għalina s-salvazzjoni tagħna l-bniedem, kreazzjoni tiegħu li terġa' marret kontrih imma għara ximħabba dik li. Fil-fatt bħala insara, bħala Kristjani, aħna ingħatajna identità ġdida. Permess ta' tweli ġdida aħna sirna uli Alla. Għaliex hija importanti din? Għaliex issek issaqsini min jien. Minix ħanajdlek biss jiena missier, jiena eċċetera li jistgħu jittieħduli. L-ewwel ħaġa li suppost Kristjan għandu jwieġeb għal mistoqsija minn int, jiena bin Alla. Jiena bint Alla. U dik ma ħad ittieħidli u ma ħad inbidilli qatt. Għaliex Alla fil-konverżjoni tiegħi fit-twelid ġdid għamilni ibnu. Wild tiegħu dik hija l-identità issa tal-Kristjan. Bħala bnedmin maħluqin fuq ġbija Alla. Bħala Kristjani aħna maħluqin mill-ġdid ħanajtek ingħatajna wkoll identità oħra. Ħolqien ġdid, kreaturi ġodda. B'identità bħala wlied kemm jafna personali ġifieri. U dik l-identità rridu niftakruha li hija ola minn ġast ix-xogħol tagħna jew il-familja tagħna, eċetera. All right, applikaw li għadna dwar l-identità tal-bniedem għal ħajja ta' kuljum. F'moħħi għandi 3 soqsma. Ir-razziżmu, naqra suġġett issa, is-sessiżmu u l-abort. Nibdew bir-razziżmu. Ir-razzizmu l-idea illi razza hija aħjar minn oħra u storikament dejjem ġara li dawk il-pajjiżi dawk ir-razzas li kienu aktar kif tajt il-qudiem fil-teknoloġija tagħhom raw kif għamlu u sfruttaw bnedmin oħra. All right. U ejja ngħiduha kif inhi, kollha kemm aħna għandna dak l-element għax dak għandu ġilda differenti minn tagħna jew għandu kultura differenti minn tagħna, inħossuna jew superjuri jew inferjuri u dan l-affarijiet kollha, m'għandux ikun hekk. Kull bniedem hu minnu ixini l-kulur tal-ġilda tiegħu, jekk hux Asjatiku, Afrikan, Ewropew, Awstraljan, kull bniedem huwa ugwalment maħluq fi xbija Alla. U allura jiena rrid inġib rispett lejn kull ħadd. U dan ir-razziżmu li qegħdin naraw f'Malta u ċertu ideat u ċertu attitudnijiet kontra nies u kontra razzet oħra, bħala Kristjani aħna m'għandna jkollna xejn naqsmu miegħu għax aħna nħarsu lejn bniedem u kapaċi naraw fil-qalb tiegħu u nafu li dak il-bniedem u maħluq fi xbija Alla. Nirrispettah għax nirrispetta lil Alla li fuqu huwa qed jagħti xhieda. Kważi anke x-xjenza tal-limna illi meta nanalizzaw u l-affarijiet kull m'hemm differenzi f'percentaġġ vera żgħir li jagħmel dak id-differenza overall. We are so like. Jien nisbaljaw li nitkellmu fuq razzet umani, hemm razza waħda umana, kollha għandna l-istess kulur, kollha għandna l-istess kulur, melanin jismu min għandu ftit u min għandu iktar. Imma essenzjalment aħna razza waħda. Rigward issa l-abort, naqra iktar. L-abort, skont kif tħares lejn it-tarbija, lejn il-fetu hija kelma teknika tarbija fil-ġuf. Fil-Parlament għalinna xi ħadd li isma' dak kull huma ftit ċelloli. L-implikazzjoni hija jekk huma ftit ċelloli tista' twarrabhom, tista' tneħħihom. Vera huma ftit ċelloli u inti ftit iktar minnu. Allura b'dak l-argument nista' noqtol lilek. Mxek? Ara, bħala bnedmin, aħna nħarsu lejn kull bniedem kbir jew żgħir, jekk hux fil-ġuf jew barra mill-ġnuf, fil-ġuf, bħala dak li qiegħed jimmanifesta xbija Alla. Allura jien ħajkolli rispett
lejh. Avvole huwa żgħir u helpless u nista' neqirdu ħadd ma jinduna. Le, għaliex huwa maħluq fi ġbija tal-Alla jiena nqisu ta' valur. U għax għandu dak il-valur jiena ma nazzardax noqtol lil xi ħadd li Alla stess qalli la toqtlux. So, bħala Kristjani l-ixxuja sempliċi ħafna. Tarbija fil-ġuf huwa bniedem maħluq fi ġbija tal-Alla għandu valur mena jiena rrid inħarsu, nipproteġih, inħobbu mhux noqtlu. 100%. Allura ma nafx, forsi korraġina kan disbal ġew. Meta iż-żewġ ċelluli tal-raġla tal-mara u jingħaqdu u jsiru ħaġa waħda. F'dak il-mument hemm bniedem. Dak il-mument għandek bniedem li għandu DNA partikolari distinta la hija ta' ommu la hija ta' missieru għandek ħajja ġdida. Ara kemm idea ħażina ħasra ngħidu naqra ċelluli, għax fil-fatt dik iċ-ċellula hija l-bidu tal-bniedem. Dak huwa l-bniedem fil-bidu tiegħu. U ħafna minn dal-problemi daw l-iżmijiet dejjem jekk tmur lura titraċċa li l-problema fil-qofol tagħha hija n-nuqqas ta' stima kif inħarsu lej il-bniedem mod differenti mill-li hu minn dak li qed ngħidu li mhuwiex bija tal-Alla. Kif ninsew dik, ara mbagħad jibdew ħafna problemi. Għax imbagħad inti ħad iddilja ma' dak li jkun modi differenti, fimt? Skont il-kulur, skont iċ-ċokon, skont id-djufija u s-saħħa. Kif titlef din l-idea tal-identità tal-bniedem li huwa maħluq letteralment fuq ġbija tal-Alla jibdew ħafna mill-problemi. Ara xaplift il-kelma tal-Lattina Eżatt. Ġifieri rigward dan. Eżatt. Rigward is-sessiżmu x'taħsbu? Il-konflitt etern bejn l-irġiel u n-nisa li n-nisa dejjem storikament kienu meqjusa inferjuri mill-irġiel u l-irġiel ħafna drabi abbużaw minnhom. Huwa veru li huma distinti għalhekk ħalaqna, però li tajt il-Bibja fil-bidunet tal-Ġenesi li Alla ħalaq il-bniedem, raġel u mara ħalaqhom fi xbija tiegħu. Il-mara bħal raġel iġġor xbija tal-Alla ugwalment. Allura f'dan is-sens ir-raġel u l-mara għandhom l-istess valur quddiem Alla u allura quddiem xulxin. Huma distinti minn xulxin, iva, imma d-distinzjoni hija qiegħda hemmhekk mhux bħala punt ta' konflitt, imma ta' komplementarità. Ir-raġel isib il-milja tiegħu f'martu u l-mara ssib il-milja tagħha fir-raġel. Imma essenzjalment għandhom l-istess dinjità bħala bnedmi maħluqin fi xbija tal-Alla. U da minn fejn iġibhom, daw l-idea, daw minn moħħna, finalment din hija l-world view tal-Kristjan li jġiba mill-Bibja mqazza, mill-kelma tal-Alla. Giovanni Calvino kien jgħid ilbes in-nuċċeri tal-Bibja u tara kollox ċar. Kif tneħħih tibda tara kollox sfukat. U l-problemi nerġa' nirrepeti li għandna aħna huwa neħħejna dak in-nuċċali li Alla tagħna biex naraw ċar. Mod speċjali l-valur tal-bniedem, raġel, mara, żgħir, kbir. Kif neħħejnieh ħanaraw l-affarijiet sfokati. Fil-fatt, bl-istess nuċċali kif qed tajtin ġew. Pawla Apostlu stess jgħidilna, m'hemmx ludi, m'hemmx pagan, m'hemmx mara, m'hemmx raġel għax kulħadd magħmul fl-ixbija ugwali mal-Alla, ġifieri qiegħda miktuba ċar ħasra minn issa qed tmur kontrija din il-ħaġa. Ara l-fatt li l-bnedmin huma maħluqin fi xbija tal-Alla. Kif determina r-relazzjoni tiegħek ma' oħrajn? Ma' bnedmin oħra. Ma' bnedmin oħra, eżatt. Interessanti illi fil-Bibja fil-10 Kmandamenti Alla għalina biex ma nagħmlux bijat minn uxa, ma nagħmlu statwi ġifieri. Ovvjament, il-Kristjanizmu ninjorah dar il-kmandament għax statwi għaw kemm trid ta' qaddisin u x'nafien, Alla għalina tagħmlux xbijat minn uxa, taf għaliex? Għaliex Alla ta' biżejjed ġbijat biex naraw xbijat tiegħu. Xbijat ħajjin. Int, Joseph, int li qed tismana. Aħna l-koll xbijat Alla. Allura meta jiena qed nara fik xbijat Alla u nagħmillek azzjoni tajba, nkun qed nagħmilha mal-Alla għax fik qed nara lil Alla. U meta lilek ninsultak jew nagħmillek il-ħsara, jien nkun qiegħed naffronta lil Alla. Ġifieri jiena nħares lil in minnek. Eżatt. U mbagħad jasal moment meta rridu nidru qudiemu l-istess Alla u jgħidilna kont bil-ġuħ u tmajtuni. Imma l-oħra qalu ma tarajnik bil-ġuħ u tmajnik. Dak li għamiltu ma l-iżgħar minn dawn għamiltuh miegħi. U l-oħrajn għalilhom għax kont bil-ġuħ ma tmajtunix, kont bil-ħaġġu ma sejtunix, kont il-ħabs u ma ġejtux iż-żru, kont maritu ma ġejtux. Qalu meta ma rajnikx
rajnik f'dak l-istatu ma jennekx. Għallom meta dak li ma għamiltux, ma liċ kemm minn dawn, ti ma għamiltuħx miegħi. Dak li qegħdin nagħmlu ma' xulxin, jekk aħna kapaċi nħarsu lejn xulxin u naraw lill-Alla, naraw x'bija Alla f'xulxin, allura għax motiv għandi jiena biex nagħmellek it-tajjeb. Għax it-tajb li qed nagħmlu lilek, jekk qed inselfek xi ħaġa, jisni qed insellifha lil-Alla, qed nagħtik tat-silma, jisni qed nagħtiha lill-Alla li ħalaqni. Kważi qed qis xama spiritwali meta tisma' xi ħadd jgħid għandi bżonn dik istati u xbija biex tfakkarni. Għandek kemm trid ġbijat Alla. Għamillhom il-ġid. Fejn dawar rasek fid-dar fuq ix-xogħol fit-triq fejn inti. Ekku tajjeb. Eżatt, fil-fatt il-mistoqsija tiegħek kif għandha taffettwa mir-relazzjoni tagħna ma' xulxin, ħafna taffettwana. Bidlinna il-veduta tagħna ta' kif inħarsu lejn xulxin. Il-mod li nġibu ruħna ma' xulxin jekk għandna dif moħħna meta nħares lejk biex qed nara l-qoxra ta' barra. Meta nħares lilin mux lej libsa li libes, jek intix dak jo dik jo, emmek ħan imbidlu. Il-mod li nġibruħi malla, allura, ħan ġibruħi miegħek ukoll. Tkattar l-imħabba. Ġifieri ċertu rispett, ċertu stmak, wis aktar, għax m'intix sempliċiment bniedem, m'intix sempliċiment biċċa laħam, immem xi ħaġa oħra. L-aħħar domanda. U l-fatt li inti jew persuna insomma maħluqa fi xbija divina, xi fisser dan fir-relazzjoni tiegħek malla? Mela, tħares lejn innifsi jiena maħluq fi xbija Alla. Mela, kif għandha taffettwani dik viżavi Alla nnifsu? Darba minnhom ġew il-Farizej quddiem Ġesu. Mottiv tagħhom kien ħażin biex iġarbuh. U għalulu isma' għandna nħallsu t-taxxi lill-ċesri li kienu joboduh dawn għax huma kienu lud, ċesri kien qiegħed jaħkem fuq il-poplu ludi u pruvaw jonżbuh lil Ġesu. U Ġesu weġibhom għalulhom tuni il-munita tat-taxxa u dawn ġabulu dinar jew dinier. Eżatt. U għallhom din ixbija. Ta' minni? Din l-iskrizzjoni ta' minni? U għalulu ta' ċesri. Għatu lil-ċesri? Dak li ta' ċesri. Dak li. Biex l-istampa tiegħu hemm, mela tielu. Imma Ġesu ma waqafx hemm. Ġesu wieġeb mistoqsija li huma m'għamlux u li kien messhom għamlu. Għax huma saqsew fuq ir-relazzjoni tagħhom mal-imperatur u ma saqsewx fuq ir-relazzjoni tagħhom ma' Alla. U għalilhom u lill-Alla għatuh dak li hu Alla. X'messna ntuħ lill-Alla? Ħana jilek x'messna ntuħ. Ħares lejn innifsek. Xi xbija tara fuqek? Jekk hija xbija ta' ċesri tija l-ċesri, imma jekk tara l-xbija ta' Alla li jint maħluq bija lil min ħanati li l-nifsi, għati li l-ek il-nifsi. Li jiena noffri li l-nifsi b'kull ma jien għal-glorja ta' Alla, għas-servizz ta' Alla. Dik għandha tkun l-implikazzjoni ta' din il-verità kbira. Min jien li saqsejtni fil-bidu nirrispondi kissa fl-aħħar. Jiena bniedem maħluq minn Alla, maħluq biskop biex niglorifika lil Alla, huwa veru illi dnub ċappas din l-immaġini imma permezz ta' Kristu jiena qed niġi restawrat. Anzi fi Kristu issa jiena sirt wild ta' Alla. Dik l-identità tiegħi. Jiena tifel jew tifla ta' Alla. U jiena rrid ingawdi lil Alla issa u minn issa għall-eternità. Kollu grazzi għal dak li għamil Mulej Ġesu, ir-restawratur kbir ta' xbija ta' Alla fija. Eżatt, u kemm naraw fina nfusna li hemm affarijiet li jirriflettu l-Alla l-moralità u affarijiet oħra. Tajjeb wisq, nirringrazzjakom Joe u Joseph. Min-naħa tiegħi Ingrek nirringrazzja lilkom, kienet diskussjoni sabiħa li hemm ħafna xtejt iżjed hemm tista' tespandi fiha. Suġġett titlu żgħir imma verament hemm xi tajt. Nirringrazzjakom għal darba oħra f'ismi Ingrek, Joseph Farrugia u Joe Mizzi, nirringrazzjakom tal-li għajtu l-istedina tagħna. Narakom għal programm ta' podcast li jmiss inbilek min jisma' saħħa u grazzi f'sidna Ġesu Kristu.